L-attitudni ta' Alan Caruana fil-konfront tagħna hija waħda li tmur kontra l-prinċipju tal-indipendenza tagħna bħala awdituri. Din kienet ir-reazzjoni tal-kumpanija tal-awdituri BDO fittra datata 4 Jannar mibgħuta lill-kumpanija Wasteserv u kkopjata lill-Ministru tal-Finanzi. Din l-ittra kienet żvelata waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni l-ambjent u l-iżvilupp sostenibbli Leo Brincat. Alan Caruana sa ftit ta' xhur ilu kien il-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Tonio Fenek u sal-lum għadu persuna viċin ħafna tal-istess Ministru, tant li huwa konsulent ewlieni tiegħu. Fl-ittra żvelata mill Leo Brincat il-kumpanija privata tal-awdituri BDO tikkritika b'qawwa lil Alan Caruana wara li flaqa li kellu mal-istess awdituri u approva jinfluwenza l-opinjoni tagħhom. Il-kumpanija BDO tat parir il-kumpanija Wasteserv sabiex tagħti rendikont dettaljat tal-assi tagħha, assi li laħqu s-somma ta' madwar 87 miljun euro. Minflok maħal parir ta' din il-kumpanija tal-awdituri, Alan Caruana ipprova jinfluwenzhom sabiex jibdlu l-opinjoni tagħhom u saħansitra wasal biex jeddidhom b'azzjonijiet legali jekk hemm il-darba ma kienu ser jagħmlu kif ordnalhom. Id-deputat laburista Leo Brincat filwaqt li ddeskriva l-attitudni ta' Alan Caruana bħala waħda li tammonta l-bullying politiku qal li jistenna li wara 6 xhur li ntbatet din-littra imissa qila li ttieħdet azzjoni kontrih. Dawn qed jallegaw illi kien hemm teddid għall-indipendenza tagħhom, intefad l-ikra fuq l-integrità tagħhom sempliċement għax żvelaw ċerti affarijiet illi ġew mitlubin indirettament biex saħansitra jirtiraw. Din hija xi ħaġa totalment mhux aċċettabbli u jiena kif nikkundanna l-bullying fl-iskejjel, iktar nikkundanna l-bullying meta jiġi minn xi ħadd daqstant qrib il-Ministru tal-Finanzi ma' kumpanija serja tal-awditjar dwar finanzi pubbliċi meta fin-nofs hemm miljuni kbar ta' assi tal-kumpanija Wasteserv.